Nselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela x'qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Giusy Gatt. Giusy Gatt huwa l-awtur tal-kotba Qiegħda fil-Ponta tal-Sini, l-ewwel u t-tieni ktieb. Huwa wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Għaqda Maltija tal-Folklor. Huwa l-editur tar-rivista tal-istess għaqda bl-isem ta' L-Imnara. Huwa traduċa xi drammi lejn il-Malti u s-suġġetti favoriti tiegħu huma l-istorja medjevali ta' Malta u l-folklor. Allura Giusy, x'qrajt dan l-aħħar? Jina ġibt miegħi dal-ktieb jismu Documentary Sources of Maltese History. Ir-raġuni idini li jiena jidhirli li ma kinux wieħed jew tnejn dawk l-orrif u l-esperti li jaċċertawna li jekk inti ma tkunx taf l-istejjer ta' pajjiżek, speċi ma tkunx tal-imoddi, ma tkunx tista' tifhem tajjeb il-preżent u wisq inqas tkun tista' tippjana sewwa l-ġejjien. Insomma, il-Malti jgħidlek jekk ma tafx ħrafet pajjiżek, ħrafet min taf, ħrafet qaddisek, il-qawl kollu ċertu libertà bil-kliem, ġifieri mhux biss il-ħrejjef imma anki l-fatti, l-verità tal-istorja. L-istorja ta' Malta hija twila ħafna, tmur lura eluf ta' snin. Però huwa fl-aħħar biċċa, l-aħħar 1000 sena li nistgħu ngħidu li fiha niltaqgħu ma' protagonisti tal-istorja li aħna nistgħu nidentifikaw ruħna magħhom bħala Maltin, fis-sens li nies li kienu jgħixu Malta u dikjarazzjoni tagħhom stess jitkellmu bil-Malti. Da ma jmurx lura sa żmien il-ħaġar ngħidu aħna sewa ma jmur lura bejn ieħor ta' 1000 sena. Issa 1000 sena xorta hu żmien twil ħafna u fl-ewwel 300 sena ta' dik l-1000 sena m'għandna kważi xejn bħala dokumentazzjoni jew ftit xejn. Imma mis-seklu 15 il-qudiem, ġifieri mis-sena 1400 il-qudiem sewa, għandna diversi dokumenti li huma importanti ħafna l-istorja ta' Malta u li jinżammu bożza kbira fil-libreriji u arkivi Maltin. Il-verità però hi li biex inti jkollok aċċess għal dawn l-arkivi hija biċċa xogħol kbira sewa għaliex ma jistgħux ikunu fidejn kulħadd daqshekk ma nagħrif l-istudjużi u ħafna minnhom huma miktubin b'kalligrafija li jekk ma tkunx espert inti ma tkunx taf m'għandekx mod ta' kif taqra. Allura dis-sensiela ta' kotba li ħarġu diġà xi nofs Sużana minnhom jiġifieri nittamaw li joħorġu iktar immexxija mill-Professur Stanley Fiorini qed tagħmel da servizz kbir illi taqbad daw id-dokumenti antiki li huma miktubin b'alfabet Latin, ma jkunu bil-Latin jew bit-Taljan, eċetera, ma b'kitba li tifiġi biex tarafa u jitraskrivuha f'tipa moderna biex dak li jkun jista' mill-kumdita ta' daru jara l-arkivi li f'ċirkustanzi oħra jkunu diffiċli ħafna biex tarhom. Issa però aktar minn hekk il-Stanley Fiorini jagħti f'kull pubblikazzjoni introduzzjoni interessanti ferm sewa ta' xejn fil-ktieb. Jgħidilna bejn wieħed u ieħor il-kuntest storiku ta' dokumenti u bejn wieħed u ieħor x'fihom. Issa f'daw id-dokumenti nibdew naraw nies illi kellhom f'idejhom l-amministrazzjoni ta' Malta, kienu Maltin, għalkemm taħt il-patroċinju tas-Sultan ta' Sqallija, speċi Malta kienet tagħmel ma' Sqallija. Kellhom il-preokkupazzjoni tagħhom biex jaraw li Malta jkollha biżżejjed qamħ għax Malta ilha minn żmien twil anke popolazzjoni żgħira ma jkunx biżżejjed ikel biex tipprovdi għal kulħadd. U tħabbat wiċċha mal-problemi tad-difiża biex tirranġa s-swar ngħidu aħna sewwa biex tilqa' kontra l-attakki tal-furbani, imma apparti minn dawn il-problemi kbar ikun hemm stejjer oħra speċi li jiftħu tieqa interessanti fuq l-istorja soċjali ta' pajjiżna. Naf pereżempju l-Sultan ta' Sqallija kienu dejjem igergrulu jibkuru jgħidu isma' jekk f'Malta u l-artijiet fewdu sewwa li jkunu taħt idej jieħu l-qbiela fuqhom jew kellha karigi fil-Knisja li għandhom ċertu renti. Daw jekk jogħġbok tibgħat in-nies ittihomx lin-nies illi ma jgħixux Malta, jgħixu barra minn Malta, x'dawn jispiċċaw jieħdu l-flus minn Malta. U aħna diġà foqra dak li jonqos li daw il-flus ma jintefqux f'Malta. Jew inkella darba hemm kwistjoni meta l-awtoritajiet Sqallin batu fil-Katedra tal-Imdina kappillan, għax fil-Imdina hemm kappillan ukoll li jħossib il-Kura tal-Irwieħ li ma kienx jaf jitkellem bil-Malti. U ġabulu bi kbira lis-Sultan, għallu taw ġax tagħmilix hawnhekk minn ikollu bżonn jħossib il-Kura tal-Irwieħ, irid bil-forsi kun jitkaf jitkellem bil-Malti x'in-nies dak biss li jifhmu. Ħajkun waqfek hemm Giusy għax għaddilna l-ħin, grazzi ħafna tal-li samt magħna dawn il-kotba, grazzi lilkom tal-li segwejtuna, infakrukom li bejn id-9 u 13 ta' Novembru se jkun għaddej il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. Għalhekk ejjew hemm u ingħaqdu magħna għal ħafna attivitajiet li għandna preparati għalikom. Aħna narawkom ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.